Qegħdin hawn għal 3 raġunijiet biex nwasslu l-vuċi tal-poplu, biex nagħmlu appell lill-Gvern ħalli jieqaf iwebbes rasu u biex ngħidu li l-Partit Nazzjonalista għandu soluzzjonijiet. Għax Gvern ġdid nazzjonalista kommess li jagħtik servizz tas-saħħa ta' kwalità. Hekk sostnew ix-Shadow Ministers Adrian Delija u Ian Vassallo waqt konferenza li saret quddiem id-Dipartiment tal-Emerġenza f'Mater Dei. Ftit tal-jiem wara li l-Ministru Joe Etienne Bella nnifsu stqar li dan id-dipartiment qiegħed fil-fatt fi stat ta' emerġenza. Adrian Delija fisser kif il-Gvern qiegħed jattakka lill-Oppożizzjoni u lit-tobba għax jinsab daru mal-ħajt. Dan fil-waqt li minkejja li qed jirrikonoxxi l-problema enormi ta' stennija fl-emerġenza u qed joffri l-ebda soluzzjoni. Ix-Shadow Minister tas-Saħħa sostna li din il-problema ma ġietx mill-lum mal-għada imma tirriżulta minn nuqqas ta' pjanar u minn inkompetenza. Għandna l-ewwel u l-ikbar problema 400 miljun illi flok ġew investiti fis-settur tas-saħħa kollużjoni mal-ogħla esponenti tal-Gvern insterqu ġew frodati mill-poplu Malti u Awċi. Għandna inkompetenza fit-tmexxija. Għandna l-popolazzjoni tal-pajjiż u allura l-popolazzjoni ġewwa l-isptar illi kibret b'25% fl-aħħar 10 snin. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Labor m'għandu soluzzjonijiet. Fid-dawl ta' dan kollu ninsabu fi kriżi. U reġa' appella biex il-Gvern, l-Oppożizzjoni u anka il-Unions imorru madwar mejda ħalli kulħadd jagħti il-proposti tiegħu. Però għal xi raġuni din l-istedina mhux qed tintlaqa. Min-naħa tiegħu Ian Vassallo irringrazzja lil ħaddiema kollha li jaħdmu fis-settur tas-saħħa li sfortunatament qed ikollhom burnout. Dan fil-waqt li fakkar li l-Gvern ma wettaqx numru ta' wedid li kienu qiegħed u għalhekk is-settur tas-saħħa jinsab 11 sena tard b'nuqqas kbir ta' investiment. Ix-Shadow Minister għall-Kura Primarja u s-Saħħa Mentali spjega li Mater Dei serva tajjeb ħafna għal numru ta' snin qabel il-Gvern ta' Bella sploda il-popolazzjoni u issa l-Gvern spiċċa jiftaħar li fetaħ ħafna swali ġodda li ma huma ġodda xejn. Wards li kienu ġiġa jeżistu u tajnhom ismijiet differenti tajb li ngħidu dawn il-wards ilhom hemm minn żmien il-Covid. Kellna il-kantin li sar ward, kellna l-postijiet fejn jitgħallmu l-istudenti saru wards, kellna librerija li saret ward. Dawn huma kollha li kienu ġaru ġiġa. Illum flok qegħdin temporanji saru short stay unit, saru kliniċi oħrajn bħal M10, etc. Iżda dan muwa xejn ta' investiment kbir ġdid, investiment massiġġ li kellu jagħmel dan il-Gvern Laburista. Fakkar ukoll li l-kura primarja mhux tingħata importanza kif suppost għax fost oħrajn iċ-ċentru tas-saħħa tar-Rabat ilu s-sena magħluq u dak tal-Furjana għandu żoni li huma kundannati. Vassallo sostna li huwa inaċċettabbli kif numru ta' mediċini għadhom out of stock dan għaliex il-Gvern huwa xħieħ mal-pazjent.